Żagħżugħ Sirjan jinsab fil-periklu tal-mewt wara li weġġa' f'sit ta' kostruzzjoni fir-Rabat. L-inċident seħħ il-ħamis għal ħabta tal-5:30 ta' filgħaxija fit-triq Alessandro Curmi. Mill-ewwel investigazzjonijiet tal-pulizija rriżulta li s-Sirjan sofra ġrieħi serji wara li waqa' madwar sular waqt li kien qiegħed jaħdem. Ambulanza ħadet lil barrani l-isptar Mater Dei għal kura meħtieġa fejn hu ġie ċertifikat li qed isofri ġrieħi serji u jinsab fil-periklu tal-mewt. Iż-żagħżugħ għandu 26 sena u joqgħod Bormla. Intant f'każ separat, raġel ta' 47 sena residenti San Ġwan weġġa' gravi wara li anke hu waqa' f'sit ta' kostruzzjoni. Il-każ seħħ l-ħabta ta' 8 ta' filgħodu fi triq Ingwanes fir-Rabat. Bir-raġel li hu Marokkin jaqa' madwar sular waqt li kien qiegħed jaħdem. Il-ħaddiem barrani ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Il-pulizija għadhom għaddejjin bl-istħarriġ tagħhom dwar iż-żewġ każi filwaqt li anke l-Awtorità għas-Saħħa u Sigurtà fuq il-post tax-xogħol qed tmexxi investigazzjoni.